Flaqa li ssejħet b'mod urġenti fil-Kumitat Permanenti Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Ippjanar tal-Iżvilupp u damet madwar satej l-4 filgħaxija, il-Gvern iddiskuta bl-aktar mod trasparenti l-oġġettivi wara reviżjoni parzjali tal-pjani lokali li attwalment jinsabu miftuħa għal konsultazzjoni pubblika fuq 6 ġimgħat. Maqbuda f'konfużjoni, l-Oppożizzjoni kellha tirtira il-mozzjoni oriġinali dwar l-istess suġġett waqt li l-Ministru responsabbli mill-Ippjanar Klint Camilleri wera id-disponibilità immedjata tiegħu biex jidher mill-ewwel quddiem il-Kumitat Parlamentari biex jispjega l-għanijiet tal-proċess. L-istess miri li l-Oppożizzjoni iddikjarat li ma tistax ma taqbilx magħhom. Hawn il-Ministru Camilleri waqt li wieġeb il-mistoqsijiet kollha li sarulu spjega li ħsieb wara l-bidla fil-pjani lokali għaż-żona ta' Villa Rosa f'San Ġiljan u dan biex il-proġett propost jagħti lura l-komunità aktar spazji miftuħa u ppjanar aħjar fl-urban. Il-Ministru wkoll spjega li bħalissa qed jiġu finalizzati studji relatati, inkluż il-pjan strateġiku għall-ambjent u l-iżvilupp nazzjonali, jew sped fil-qasir li qed jiġi aġġornat minkejja dan tenna li l-liġi tippermetti l-awtorità tal-ippjanar tagħmel reviżjoni speċifiċi u semma pereżempju il-każ ta' Ħondoq ir-Rumien fil-limit tal-Qalawdex fejn ġie evitat darba l dejjem li fiż-żona ikun hemm xi żvilupp kif kien ippermetta gvernazzjonista. Fil-każ taż-żona fejn hu propost il-proġett diġà approvat ta' Villa Rosa li bħal Ħondoq hi wkoll art privata, il-Ministru tenna li għalkemm il-policies attwali jippermettu dan, inħasset il-ħtieġa li dan jista' jsir aħjar għal ġid ta' kulħadd. Issa, hawnhekk f'dan il-każ qegħdin noħorġu dal-objettivi sabiex dan il-proġett li diġà hemm approvat skont il-pjan lokali li hemm preżenti bħalissa ikun managed aħjar u jkun jista' jilħaq ċertu għanijiet li il-policy preżenti ma naħsibx li kienet qiegħda tilħaqhom. Preżentament, u jekk Minister żball, m'hemmx l-ebda area f'dan id-development li huwa spazju miftuħ u pubbliku aċċessibbli min-nies b'mod inġenerali. Waħda proprju minn dal-objettivi hija li jinħoloq tal-ispazju sabiex meta jsir l-iżvilupp li ovvjament qatt imbagħad irid imur għal skrutinju ieħor tal-awtorità tal-ippjanar, ikun hemm maħsub ta' spazji f'din iż-żona li jkunu miftuħa għall pubbliku. Jissemmu wkoll fl-objettivi idea oħra ta' żoni sensittivi li ma jiġux idealment żviluppati jew jiġu mħarsa. U qal li l-alternattiva tkun li kollox jibqa' kif inhu ma jinbidel xejn u l-proġett isir kif diġà approvat, iżda l-Gvern għandu obbligu li jħares ukoll interessi oħrajn inkluż dak tal-pubbliku. Sanittant fl-istess seduta tal-Kumitat, il-Ministru għamel dikjarazzjoni dwar il-kap tal-Oppożizzjoni relatati mal-istess żvilupp propost fiż-żona. Hawn qal li Bernard Grech iltaqa' mal-iżviluppatur tal-proġett u laqgħet tibdil propost fil-pjani lokali. Iżjed minn hekk ingħad li Grech mhux biss faħħar il-proġett u taħ il-barka tiegħu iżda sansitra qal li l-istess żviluppatur li taħares il-qudiem biex jinawguraħu bħala Prim Ministru wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena xi nġi qudiemi bħalma jiġu ħafna żviluppaturi. L-ewwel ħaġa qal li għadni kif ġej minn fejn il-kap tal-Oppożizzjoni u qal li kemm hu proġett sabiħ mexxi ħalli xi nkun Prim Ministru nawgurah jien. Dwar dan ma saret l-ebda ċaħda mit-tliet rappreżentanti tal-Oppożizzjoni Rebecca Borg, Stanley Zammit u Yves Borg Bonello.